Fil-Masrelli li sejjaħ fid-Dar Ċentrali biex jiċċelebra ż-żewġ siġġijiet li tagħtu l-Qorti Kostituzzjonali, Simon Busuttil kien imdawwar mill-uċuħ li jfakru fl-era Gonzi Pien bħal Censu Gallia u Francis Zammid Dimek fost l-oħrajn. Warajh ukoll nies b'rekord kriminali. Fuq kollox in-nota l-Partit Laburista fi stqarrija, it-ton ta' Simon Busuttil kien arroganti b'mod li jfakkar fi żmien ta' qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2013. Dan spikka f'diversi momenti tad-diskors bil-folla tibbuja u Busuttil japprova. Min huma dawk iż-żewġ siġġijiet tal-Partit Laburista illi mhux suppost kienu hemm għal dawn l-aħħar 3 snin u nofs. Wieħed mis-siġġijiet huwa ta' ċertu Joe da Bonogrek. U s-siġġu ieħor illi mhux suppost qiegħda hemm hija ċertu Justin Caruana. Ir-rally kellu jsir fis-sala ewlenija tad-Dar Ċentrali, xi ħaġa li ntqalet fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista. Iżda n-nies tħallew fid-daħla. Hemm Busuttil reġa' qalilhom li l-Partit Nazzjonalista se jirbaħ l-elezzjoni ġenerali. Never give up. Taqtaw qalbkom qatt. Aħna maħniex lesti naqtaw qalbna. Aħna ma qtajniex qalbna meta bdejna 36,000 minn taħt. Aħseb wara kemm ser naqtaw qalbna issa. F'reazzjoni fi stqarrija l-Partit Laburista awgura lil Simon Busuttil għaċ-ċelebrazzjoni li għamel fl-oppożizzjoni wara telfa ta' 36,000 vot li minna għadu ma tallem xejn. Din hija l-istess arroganza li kien juri l-istess establishment u l-elit ta' Busuttil qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali, iddikjara l-Partit Laburista.